Bernard Attard ta' 30 sena minn Ħażeb Buċ inżamm arrestat wara li ġie mixli b'ħasil ta' flus u frodi u wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġuba kontrih. Fil-qorti ingħat li 3 persuni barranin fdawlu xi flus u ntqal kif Attard allegatament iffroda 2 minnhom. Issemma li allegatament huwa iffroda l-ammont ta' 600,000 euro kull persuna. Ir-raġel li jaħdem bħala bejjieħ tal-karozzi ġie akkużat ukoll bi-falsifikar ta' dokumenti uffiċjali. Il-qorti laqet ukoll it-talba tal-prosekuzzjoni biex jiġu iffriżati l-assi tal-akkużat. Carmel Azzopardi ta' 55 sena instab ħati li f'jiem differenti f'Ġunju li għadda saraq djamanti f'valur ta' iktar minn 10,000 euro u għad poġġa fuq probation għal 3 snin. Azzopardi ammetta għall-akkużi miġuba kontrih kif ukoll għadda l-informazzjoni dwar fejn kienu qegħdin dawn id-djamanti u lil min għaddihom. L-imputat spjega li abbuża mid-droga u ilu mal-40 sena kuljum jieħu droga kokaina. Il-qorti ikkonkludiet li George De Giorgio, wieħed mid-diversi persuni mixlija brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, ma sofra l-ebda frame-up. Fil-kawża li fetaħ fil-prim awla tal-Qorti Ċivili kontra l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija, De Giorgio insista li huwa tressaq mixli biqtil fuq is-suppożizzjoni li kien jinstab fuq dajsa partikolari meta seħħ id-delitt. Il-prosekuzzjoni qed issostni li huwa kien fuq l-imsemmija dajsa u minn fuq abbatt il-messaġġ li bih splodiet il-bomba fil-karozza ta' Caruana Galizia. Wara li sema iż-żewġ naħat l-imħallef Grazio Merċieqa ta' raġun lill-Avukat Ġenerali u lill-Kummissarju tal-Pulizija u qal li l-prova tad-dajsa mhix l-unika waħda li waslet għall-arrest ta' De Giorgio magħruf bħala Ċiniż. Mario Marjanov, Serb, se jintbagħat lura pajjiżu biex jiskonta sentenza ta' ħabs ta' 3 snin u 3 xhur. Marjanov kien infittex mill-awtoritajiet ta' pajjiżu fuq reati marbuta ma' droga u nqabad f'pajjiżna. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ tmexxiet mill-Ispettur Omar Zammit.